Minkejja li diversi msieħba soċjali qed jinsistu għal bidla fil-mudell ekonomiku illum qabel għada u minkejja li dawn l-appelli ilhom isiru għal snin sħaħ, inkluż mill-Partit Nazzjonalista, kull ma rajna mill-Gvern huma wedid biss, tant li s'issa smajna biss kliem u l-ebda azzjoni. F'intervista li saret fuq l-istazzjon 1 il-Prim Ministru Robert Abela reġa' wiegħed li fil-budget li jmiss il-mudell ekonomiku ser jiġi mġeddet għal mudell ekonomiku ibbażat fuq il-kwalità mhux il-kwantità. Din il-weda ilna nisimgħuha għal ħafna żmien iżda minkejja ħafna kliem fieraħ, Robert Abela ma semmix miżuri se jkunu qegħdin jittieħdu wis inqas ma ta' timeline dwar meta pajjiżna se jibda jara xi forma ta' bidla fid-direzzjoni. Fl-aħħar ħin il-Kamra tal-Kummerċ komplet tisħaq b'mod ċar fuq il-ħtieġa li jsiru numru ta' riformi fl-ekonomija ta' pajjiżna. Madankollu l-istess Kamra tal-Kummerċ fakret li ftit li xejn jidher li l-Gvern lest li jagħti widen għal dak li ilha tisħaq fuqu. Min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista ilu snin sħaħ jinsisti dwar il-ħtieġa ta' mudell ekonomiku differenti għal pajjiżna, hekk kif spiċċajna niddependu minn ħaddiema importati mingħajr ebda preparazzjoni, tant li issa qed imbagħtu minn konsegwenzi ta' popolazzjoni u turiżmu li sploda bla doċċ. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech mhux biss offra soluzzjonijiet, iżda saħansitra rressaq diversi proposti dwar kif pajjiżna jista' jkollu kwalità ta' ħajja aħjar u kif il-pagi jistgħu jitjiebu permezz ta' ħolqien ta' setturi ġodda li joffru xogħlijiet aħjar għal ħaddiema. Iżda l-Gvern Laburista qed jibqa' ma jagħtix widen. Fl-istess intervista Robert Abela assigura li d-deficit f'Malta baqa' jonqos sena wara sena. Iżda naqas milli jsemmi li d-dejn nazzjonali f'Malta kompla jispara il fuq u minn 4.9 biljun euro fl-2012 tela għal 9.7 biljun euro fl-2023. Ironikament fl-istess nifs li Robert Abela qal li dan il-Gvern wettaq dak li wiegħed spiċċa waħħal f'kollox minn barra fin-nuqqasijiet tal-Gvern. U issa diversi ġimgħat Robert Abela naqas ukoll milli indirizza tħassib li l-iskandlu fih dan identità qed iġib miegħu, skandlu li kapaċi jkollu riperkussjonijiet diplomatiċi.